Ma kien hemm ebda reazzjoni min-naħa tal-Gvern Malti wara li John Dalli esprima ruħu favur li jkun hemm kawżi ta' kumpens kollettiv għal każ li l-Partit Laburista fetaħ f'Malta f'isem 17,000 persuna. Fil-ġimgħat li għaddew kien hemm tibdil fit-taxxa tar-reġistrazzjoni ta' vettur importati, iżda l-konsumatur Malti ma kien infurmat bl-ebda tibdil li kien hemm. Bekk waqt li fi Brussell John Dalli qed jgħid li għandu jkun hemm dritt tal-kumpens kollettiv biex issir ġustizzja ma' min ħalla żejjed, f'Malta reġa' kellna każ ta' fejn inbidlet is-sistema tat-taxxa u ħadd ma kien jaf. Allura dak li jkun jgħidlek jien kif ma kontx infurmat. U din hija l-kwistjoni kollha naħseb l-attitudni tal-Gvern li lin mill-liġijiet dwar il-konsumatur irid ikun hemm dik l-idea ta' fair play mal-konsumatur. Illi l-konsumatur tittejlu l-informazzjoni, tittejlu sma' fejn trid tasal u jekk hemm bidla li ġejja minn hawn ftit taljiem oħra, trid tinfurmah dik il-bidla ħalli mbagħad kulħadd jieħu id-deċiżjoni li għandu jieħu. Il-kawża tal-Partit Laburista se tkompli fil-ġimgħat li ġejjin bil-Gvern għadu qed jipprova jċaħħad 17,000 ruħ milli jieħdu dak li ħaqhom. Hija ħasra kbira li sallum il-Gvern għadu ma mexxix f'din id-direzzjoni. Biżgur politika moderna, politika progressiva teżiġi li da tip ta' drittijiet ikunu jeżistu. U sfortunatament mhux tal-li għadu maħax il-passi imma anka bl-attitudni tiegħu fil-kawża li għandna fir-rigward tal-taxxa tal-VAT mħallsa fuq il-vetturi jidher li qed imur kontra dan il-ħsieb, dan il-prinċipju. Bl-ifhimha sens meta wieħed speċjalment jikkonsidra t-tul ta' żmien li qegħdin jieħdu u anke l-intoppi legalistiċi altri milli l-kawża fil-verità illi qegħdin iqajmu. B'dak it-tali mod qiegħed ikompli jċaħħad il-ċittadin Malti milli jieħu d-drittijiet tiegħu fit-tajjeb u l-ħażin u mbagħad fl-aħħar mill-aħħar deċiżjoni tibqa' dejjem tal-qorti.